Waqt laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ġew approvati aktar kandidati għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Matul il-laqgħa li saret it-tlieta filgħaxija fid-Dar Ċentrali ġie approvat kandidat ieħor ġdid, Edmond Kuxkiri, u se jkun qed jikkontesta fuq 8 distrett elettorali. Edmond Kuxkiri, avukat minn Birkirkara, huwa ex-pulizija ta' 48 sena, miżżewweġ u għandu tifel ta' 17 sena. Kuxkiri se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista għall-ewwel darba. Matul il-laqgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borċ, irringrazzja lil kandidati kollha li ġew approvati sa issa kif ukoll lill-oħrajn li diġà wrew interess li jkunu parti mit-tim tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali u li se jkunu approvati fil-ġimgħat illi ġejjin. Bl-approvazzjoni ta' dan il-kandidat ġdid, in-numru ta' kandidati approvati sa' issa biex jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali li jmiss fisem il-Partit Nazzjonalista issa tela għal 28. Il-proċess biex jiġu identifikati u approvati aktar kandidati għadu għaddej. It-tim ta' kandidati tal-Partit Nazzjonalista jinkludi uċuħ ġodda, oħrajn li diġà kontestaw mal-Partit Nazzjonalista f'elezzjonijiet preċedenti, nisa u żgħażagħ kif ukoll numru ta' kandidati għawċin. Intant bħalissa għaddejja il-ħidma għal konvenzjoni nazzjonali li se jkun qed jorganizza il-Partit Nazzjonalista aktar tard dan ix-xahar.